Jiena meta kont żgħira minn dejjem kont interessata fix-xjenza, u missieri dejjem kienu jimbuttawni biex jiena immur niġri għal dak li rrid. Imbagħad xi ġejt għas-sixth form kelli nagħżel jiena fuq liema linja ħammur. Kelli ħafna lecturers li dejjem kienu jimbuttawni għax kienu jafu jien xi rrid. Jiena persuna vera kurjuża u vera nixtieq inkun naf il-ħaġa kif taħdem u l-proċess kollu tagħha. Għażilt dal-kors speċifiku għaliex biex xogħol li jkolli quddiem nixtieq nagħmel differenza. Nixtieq ukoll il quddiem nagħmel masters in teaching. Jiena inħoss li l-għalliema tagħna jagħmlu differenza fil-ħajja tagħna. So li jiena nista' nagħmel differenza f'ħajja ta' student wieħed it means a lot. Jiena ngħidlek għaliex m'għandekx tivvota. Jekk taraw madwarna, il-laboratorju u l-equipment, they were partly financed by the EU. 1.3 million euros were invested in these projects. Between 500 to 600 students benefited from it, especially me. Jiena qed nagħmel it-teżi hawnhekk, qed nuża l-apparat tagħhom. So mingħajr ma naf jiena parti mill-Ewropa, għalhekk jekk jiena diġà parti mill-Ewropa, diġà qed nibbenefika minnha għaliex m'għandix nivvota.